Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nittejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus
nitolbu. Għawina mulej Alla tagħna bit-talb tal-Apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. U għati lill-Knisja tiegħek għajnuna għas-salvazzjoni ta' dejjem permezz ta' dawk li bihom għallimta taqdi id-dmirijiet Quddiesa tagħha lejk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilgħin lejn it-tempju għat-talb tat-tlieta ta' wara nofsinhar. U xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn ġu f'ommu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-tempju li jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. Dan kif ra l-Pietru u l-Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru, kif ukoll Ġwanni, tefa' għajnejh fuqu u qallu: ħares lejna. Dak dawwar għajnejh fuqhom bit-tama li jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fidda u deheb m'għandix, minn dak li għandi se nagħtik. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. U qabdu minn idu l-leminija u qajmu. Minnu fih tqawwewlu riġlejh u l-ekjiesi u malajr qabeż fuq riġlejh u qabad miexi. U daħal magħhom fit-tempju, jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lil Alla. In-nies kollha rawh jimxi u jfaħħar lil Alla. Għarfuh li hu kien dak li kien joqgħod jitlob il-karità ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluha b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Ismewwiet ixandru l-glorja ta' Alla. Emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Ma hemmx aħbar u anqas kliem. Ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Galatin. Ħuti, jien dan narrafkom. L-Evanġelju li ħabbartilkom jiena mhuwiex Evanġelju tal-bnedmin. Għaliex jiena mhux mingħand bniedem riċevejtu jew tallimtu, imma kien irrevelat lili minn Ġesu Kristu. Intom smajtu bl-imġiba tiegħi meta kont għadni fir-reliġjon Ludija, kif kont nippersegwita bisħieħ il-Knisja ta' Alla u nfittex l-inħarbata. U kemm kont il-qudiem fir-reliġjon Ludija
fost il-poplu tiegħi, aktar minn sħabi kollha ta' mpari, imġennen kif kont ta' tradizzjonijiet ta' missirijieti. Imma meta dak li għażilni sa minn ġu fommi u li sejjaħ li permezz tal-grazzja tiegħu, oġbu jirrelevali lill-ibnu biex inħabbru fost il-ġnus, minnu fih bla ma qatt infittex li nieħu parir mingħand il-bnedmin tad-demm u l-laħam, bla ma tlajt Ġerusalemm għand dawk li kienu apostli qabli, jien mort fl-Arabija, u mbagħad erġajt lura lejn Damasku. Imbagħad 3 snin wara tlajt Ġerusalemm inżur lil Kefa u bqajt miegħu 15-il ġurnata. Mill-apostli oħra ma rajt lil ħadd ħlief lil ġagbu u l-mulej. F'dan li qed niktbilkom nixed quddiem Alla li minix nikdeb. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil Xmun Pietru: Xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu: Iva mulej, int taf li nħobbok. Qallu: ira il-ħrief tiegħi. Staqsih t-tieni darba: Xmun bin Ġwanni, tħobbni int? Wieġbu: Iva mulej, int taf li nħobbok. Qallu: ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih: Xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassaf sa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba: tħobbni? U qallu: mulej, int taf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu: ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ intiftaħ idejk u ħaddieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu: ejja warajja. Il-kelma tal-mulej.
il-ħarsa ta' Ġesu li tinfet il-qalb. Aħna naqraw dawn is-siltiet fis-solennità tal-Apostli Pietru u Pawlu niltaqgħu mal-ħarsa ta' Ġesu. Dik il-ħarsa li ltaqa' magħha Xmun bin Ġwanni fix-xatt tal-għadira ta' Tiberijade. Kien qiegħed fuq id-dgħajsa magħ-ħuh Indri. U sema' il-Mastrudaxxa ta' Nażaret jgħidlu dawn il-kelmiet: ejja warajja. Ma dawk il-kelmiet kien hemm ħarsa li tinfet il-qalb. Ħarsa li taf u għax taf tgħader u għax tgħader tħobb. F'ħamis ix-xirka Pietru reġa' ltaqa' ma' dik il-ħarsa. Kien ittradixxa lil mulej għat-tielet darba. U jisma' lis-serduq jidden il-ħarsa tiegħu imbeżza tiltaqa' mal-ħarsa ta' Ġesu mifnija bl-umiljazzjoni u bit-tortura. Imma xorta tibqa' ħarsa profonda, ħarsa ta' modrija, ta' ħniena u ta' mħabba. U issa jerġa' jilmħu irxuxtat u jerġa' jiltaqa' ma' dik il-ħarsa li tinfet il-qlub. Xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn. Il-preżunzjoni kważi naturali ta' Pietru tinħall quddiem din il-mistoqsija. Int taf li nħobbok. Kemm importanti li aħna nkunu nistgħu nirrepetu dawn il-kliem. Int taf li nħobbok. Għaliex dawn il-kliem jitfgħu il-fiduċja kollha tagħna fil-ħarsa ħanina ta' Ġesu. L-imħabba tagħna tistrieħ fil-qalb tiegħu minfuda minħabba dnubietna. Li minna joħroġ l-ilma li saffina u d-demm li mantnina. Jakni il-ġodda tagħna li fis-santa li għażlu b'tifkira xogħol ta' Natanael interpreta l-ħasil tar-riġlejn bl-ilma ħireġ mill-qalb minfuda ta' Ġesu. Għaliex aħna nissaffew meta niġbru mill-qalb ta' Ġesu dak kollu li għandna bżonn biex inkunu fidili lejh. Kull tip ta' preżunzjoni li ġanna naħsbu li l-fedeltà tagħna hija xi bravura tagħna hija fruwa. Hija espressjoni ta' dak in-neopelaġjaniżmu li ħobb isemmi u jikkundanna f'isem Ġesu il-Papa Franġisku. Meta jgħidilna fi kliem ieħor
il-bniedem ma jsalvax lilu nnifsu. Għandu bżonn lill-Alla biex jisalvah. Aħna maħniex kapaċi nkunu fidili lejn il-wediet li se nġeddu llum mingħajr l-għajnuna tal-mulej. U mingħajr ma nistrieħu fl-abbiss ta' ħniena li hemm fil-qalb imqazza tiegħu. Li tiddi mill-ħarsa kollha mħabba, kollha kompassjoni, kollha simpatija tiegħu. Il-mulej iħares lejna wieħed b'simpatija kbira. Ma żilniex għaliex bravi jew qaddisin jew għaliex sbieħ, forsi ħut minna, okay. Imma il-ħarsa tiegħu tagħmilna sbieħ minn ġewwa. Bħal m'għamel ukoll quddiem iż-żagħżugħani ħares lejh b'imħabba. U ma' kull mistoqsija li jagħmel lil Pietru, lil xmum bin Ġwanni, Ġesu iħares lejn il-blata. Tħobbni int. U l-għafsa ta' qalb mistoqsija hija għafsa ta' qalb neċessarja għalina. Ejjew ma nibżgħux mill-għafsa ta' qalb meta aħna nħarsu lejn Ġesu nirrealizzaw kemm maħniex denji, kemm nagħmlu ħmerijiet mhux għamilna, kemm nagħmlu ħmerijiet. U jibqa' jieħu paċenzja bina u jibqa' jużana għax hekk irid. Ira il-ħrief tiegħi. Ira in-naċ tiegħi. Ira in-naċ mhux tiegħek, tiegħi. Il-fatt li jafdana li nkunu rajja ma jfissirx li n-naċ u l-ħrief saru tagħna. Għadhom tiegħu. U rridu nagħtuh kont. Il-ħarsa ta' Ġesu tatina l-qawwa li aħna nħarsu lejn il-merħla bl-istess ħniena, bl-istess modrija, bl-istess imħabba. Fl-ewwel qari għandna r-rakkont mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 3 fejn l-ewwel xhieda wara mill-Maddalena tal-qabar vojt Pietru u Ġwanni huma u sejrin lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' nofsinhar jiltaqgħu ma' raġel magħtub minn ġu fommu. Magħtub minn ġu fommu. B'xi mod dan ir-raġel jirrappreżenta l-umanità magħtuba minn ġu fomma. Dak l-impediment kważi naturali, oriġinali li ma jħallinix naqbżu bil-ferħ u niġru kif nixtiequ. U dan qiegħed hemm bħal tant nies niltaqgħu magħhom fil-ħajja tas-saċerdozju tagħna jittalbu ftit imħabba, jittalbu l-ħniena tagħna. U xi jgħidlu Pietru waqt li jitfa' għajnejh fuqu ħares
lejna. Ħalli li l-ħarsa tiegħek tiltaqa' mal-ħarsa tiegħi. Għax jien li tallimt kif iħares lejja il-mulej Ġesu, tallimt ukoll inħares lejk bl-istess ħarsa ta' ħniena, ta' modrija, ta' mħabba. U da warajneh fuqhom bit-tama li jaqla xi ħaġa minn għandhom. Ma Pietru qallu, fidda u deb m'għandniex, imma dak li għandi se nagħtik. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, imxi. Kien hemm papa l-istoriċi mbagħad jgħiduli min kien li xi ħadd semgħu jgħid kemm għandna fidda u deb. Għallu santità fidda u deb għandek kemm trid, imma għandek il-qawwa tgħid lil dak il-matub qumu imxi. Dak li għandi, aħna x'għandna x'noffru. X'għandna x'noffru. Anke meta naqsmu mill-ġid tal-karità, bliema spiritu nagħmluh. Miż-żejjed tagħna biex ma tiksirlix iżjed rasi u ma ddejjaqnix. Aħna x'għandna x'nagħtu. Fidda u deb m'għandix. Ma mhux f'ismi, mhux f'ismi. F'isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, imxi. Waħda l-affarijiet li impressjonawni bħalma jiġri dejjem meta inti taqra l-qari ikun hemm xi ħaġa li toltok u tgħid jiena li naqrah dal-snin. U forsi anke għaliex illum ittrasferejna il-Quddiesa tat-tberik, taż-żjut, u qed niċċelebraw il-fatt li Ġesu ta' Nażaret huwa il-Midluk, il-Messija, il-Kristu. Ma laqtitni din il-ħaġa li kemm Pietru u kif ukoll Pawlu meta jitkellmu fuq Ġesu iżidu t-titlu Kristu. Anke hawnhekk Pietru lil dan il-matub ma jgħidlux Ġesu ta' Nażaret, ma jgħidlu Ġesu Kristu ta' Nażaret. U anke l-Apostlu missierna fl-ittra lil Galatin jitkellem mir-rivelazzjoni li rċieva personalment minn Ġesu Kristu, il-Midluk. Bira kont qed naqra bi preparazzjoni għall Vanġelu ta' dalgħodu fejn jitkellem fuq li insomma li ma tippreferix għall ġenituri u għall qraba u l-ħbieb. Ftit tarif fuq il-persekuzzjonijiet għax il-Vanġelu nkiteb f'mumenti ta' kriżi fejn il-ninsara kellhom jagħmlu għażliet taqsim il-qalb. U rġajt rajt dak li konna naqraw fil-History of the Church, ir-rakkont ta' Tacitus mill-annali tiegħu meta jitkellem fuq da Kresto, daw il-Krestjanos li l-fundatur tagħhom huwa xi ħadd jismu Kresto. U li nqatel jgħid Taċitu taħt wieħed mill-gvernaturi tagħna Ponzju Pilatu. Dak kien il-laqam li bih Ġesu ta' Nażaret kien magħruf anke fid-dinja pagana pratikament kontemporanja tal-ewwel seklu. Kristu, il-Midluk. F'ismu Pietru jagħti dak li għandu, il-fejqan. Bħalma għamel Pawlu l-Apostlu missierna fostna.
Hawnhekk fejn qegħdin huwa monument antik bħal-mem propju fl-iskrizzjoni qabel toħroġ minn dan il-katidral magħmula x'aktarx fi żmien il-predeċessur tiegħi Kokko Palmerio. Hawnhekk ifakkar il-fejqan ta' Missier Publiu, sa jekk xaw jew Burmarrat, insomma, inħalli għal min jifhem iżjed minni. Imma Pawlu l-Apostlu missierna bħal m'għamel Pietru mal-Matub fostna wera l-qawwa ta' Kristu bil-fejqan. U aħna llum u nikkonsagraw iż-żjut tal-katekumeni li jiffortifika lil ħutna fil-ġlieda kontra l-ħażen. Id-dilka tal-morda li hija d-dilqa tal-fejqan u l-griżma nitolbu lil poplu Nisrani jiskopri il-ħarsa tal-midluk, il-ħarsa ta' Kristu li hija il-fwiħa vera tal-Knisja. Aħna l-griżma inħaltuha bin-nar difuħ għax hija sinjal tal-preżenza ta' Ġesu li bil-ħarsa ħanina tiegħu ifewwaħ l-univers. U nixtieq nikkonkludi b'talba li personalment jiena nitlob fuq il-liturġija tal-lum għamlet li kuraġġ kbir. Se nitolbuha fuq l-offerti. It-talba ta' fuq l-offerti tal-Quddiesa tal-Vġili super oblata. U l-Knisja dan il-jum solenni titlob hekk. U tant inħoss li din it-talba hija magħmula għalina għal kull wieħed minna saċerdoti. Kolna ferħana bil-festa solenni tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Inqedu fuq l-artal tiegħek mulej dawn l-offerti l-ħobs u l-inbit. Biex daqskemm nibżgħu min nuqqas ta' merti tagħna. Daqshekk ieħor inqawwu qalbna li ssalvana it-tjieba tiegħek. Fi proporzjon daqskemm nibżgħu min nuqqas ta' merti tagħna. Daqshekk ieħor inqawwu qalbna li ssalvana it-tjieba tiegħek. U li eżis din is-sena aħna niċċelebraw is-solennità tal-Apostli San Pietru u San Pawl qed infakru wkoll fid-don tas-saċerdozju mogħti lill-Knisja meta l-mulej Ġesu Kristu ta' sem mis-saċerdozju tiegħu lill-Apostli u lilna.
Aħna unatu ġieħ lil prinċpijiet tal-Apostli għax-xhieda li taw għall-imgħallem tagħhom bil-martirju li ħadu u l-mandat moti lilhom minn Sidna Ġesu Kristu. Tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom, quddiem il-poplu qaddis ta' Alla, il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-mulej Ġesu billi tiċħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqtu dmir qaddis li tgħallmu imqanqlin mhux mir-reba għall-ġid iżda biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom u liedi eżis tolbu għall-Presbiteri tagħkom biex il-mulej ixerret fuqhom bil-kotra il-ġid tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qasilsil kbir tagħna iwasslukom għandu li hu l-għajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu ilqa' talb tagħna. Kristu ismana, Kristu ilqa' talb tagħna. U jitolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku għafdat lili fiċ-ċokon tiegħi. U nsir fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis, ir-raj tajjeb, li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu ilqa' talb tagħna. Kristu ismana, Kristu ilqa' talb tagħna. Il-mulej ħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u bl-interċessjoni ta' San Pietru u San Pawl iwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem.
Missier nippreżentalek iż-żejt tal-morda. U Alla missier ta' kull faraġġ, inti rid li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom. Fit-tjiba tiegħek agħti widen għat-talb tal-fidi. Ibgħat mis-sema lid-difensur l-Ispirtu Quddies tiegħek fuq dan iż-żejt li inti oġbok tniżlu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xerret fuqu il-barka Quddiesa tiegħek biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u r-ruħ u jeħilsu minn kull tbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbierek minnek għalina mulej dan iż-żejt Quddies tiegħek f'isem Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Missier nippreżentalek iż-żejt tal-katekumeni. U Alla qawwa u ħarsien tal-poplu tiegħek birek dan iż-żejt li ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom ulied adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu twelid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħienja fiha bi Kristu Sidna. Missier nippreżentalek iż-żejt tal-Krizma. Ħuti eżis, nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-Griżma u biex dawk li jindilku biha minn barra iħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fidwa mingħand Alla. U Alla li għamiltinna s-sagramenti u tajtna l-ħajja, aħna nordulek ħajr għat-tjiba tiegħek li ma bħala. Għax inti fil-patt il-qadim rid li ż-żejt ikun jaħbi fih innifsu il-misteru ta' tqaddis u fil-milja ta' żminijiet oġbok turina mod tal-għaġeb it-tifsira sħiħa tiegħu bibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna. U wara li salva lill-bniedem bil-misteru tal-għajt, mela l-Knisja tiegħek bl-Ispirtu Santu u baġib kbir għanija b'uffiċċji Quddiesa biex biha jitwassal sal-aħħar l-emil tas-salvazzjoni fid-dinja. Minn dak iż-żmien bil-misteru Quddies tal-Griżma inti tqassam il-għana tal-grazzi tiegħek lill-bnedmin hekk li wliedek imwielda mill-ġdid bil-ħasil tal-Magħmudija jitwettqu b'konsagrazzjoni mill-Ispirtu Santu u jieħdu sehem mill-uffiċċju tiegħu
ta' profeta, assis u sultan. Nitolbuk għalhekk mulej biex bil-qawwa tal-grazzja tiegħek din it-taħlita ta' fwejjaħ u żjut issirilna sagrament tal-barka tiegħek. Xerret bil-kotra d-doni tal-Ispirtu Santu fuq ħutna li jindilku b'din il-grizma. Żejjen bid-dija tal-qdusija kull post u kull ħaġa li jieħdu fuqhom il-marka dan iż-żejt qaddis. Imma fuq kollox, bil-misteru ta' dan iż-żejt, ibqa' kabbar il-Knisja tiegħek sa ma tilħaq dik il-milja sħiħa meta inti fid-dija tad-dawl tiegħek ta' dejjem issir kollox għal kulħadd ma' Kristu fl-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-aħweżis aħna u nroddu ħar lill-Alla għal grazzi li jagħtina biż-żejt li għadna kemm berikna u nifirħu wkoll bid-don tas-saċerdozju ministerjali li joġbu jagħti lill-Knisja ejjew b'fiduċja ta' wlied inresqu qudiemu it-talb tagħna biex il-poplu ta' Alla jsib kull għajnuna meħtieġa fit-triq tal-perfezzjoni fuq din l-art.
għal-Knisja kollha imxerda mad-dinja biex tkun sinjali ta' mħabba u ta' tama għal-bnedmin kollha, l-iktar fost dawk li jbatu fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-Papa Franġisku, għall-Isqof tagħna Charles u għall-isqfijiet kollha biex bil-erf li ġej minn Alla bil-kelma u bl-eżempju ikunu xhieda ta' Kristu li ġie biex jaqdi bl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għas-saċerdoti kollha djoċeżani u reliġjużi biex imqanqlin mill-imħabba kbira ta' Alla u mill-grazzja tiegħu li rċevew fl-ordinazzjoni tagħhom ikunu għal kulħadd aħbar tajba ta' mħabba, ħniena, tama u kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus kollha tad-dinja biex iħallu lill-Ispirtu ta' Alla jdawwalhom u jmexxihom fit-tmexxija tal-popli affdati fir-responsabbiltà tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li Alla qed isejjaħ biex jimxu warajh u jagħtu ħajjithom lilu fil-poplu tiegħu fis-saċerdozzju biex iwieġbu b'ġenerożità u b'entużjażmu għas-sejħat tiegħu f'kull ħin ta' ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina il-kol biex iktar u iktar matul dawn il-jiem qaddisa nilqgħu il-grazzi li Alla jagħtina bis-sagramenti tiegħu minn idejn il-Knisja b'qalb miftuħa u brat ta' ħajr. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla għajn tal-ferħ tal-ena u tal-qdusija tagħna. Ilqa dawn it-talbiet li qed nagħmlulek bibnek Ġesu, il-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid, midluk minnek bl-Ispirtu Santu u li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Kolna ferħana bil-festa solenni tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Inqedu fuq l-artal tiegħek mulej dawn l-offerti biex daqskemm nibżgħu minn nuqqas ta' merti tagħna, daqshekk ieħor inqawwu qalbna li ssalvana it-tjieba tiegħek. Magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int ogħġbok timlina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru il-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi. Pawlu li mgħallem għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael. L-ieħor xerret l-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għaliha se jagħtilhom. Hekk flimkien, kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ lid-dinja kollha ta' tiegħu. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u ntennulek bla għeda. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull Quddiesija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġa ratti l-ħajr
tali disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Darba li niklu dal-ħoft u nixorbu dal-kalċi, il-ħabru l-mewt fijek u lej, sawa Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joe li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Mod speċjali is-saċerdoti li ħallewna mill-aħħar 5 xhur l-hawn. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bru tad-dinja, għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna l-dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Qui
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Nitolbuk mulej biex twettaqna dawn is-sagramenti tas-sema kif dawwaltna bit-tagħlim tal-Apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Bi Kristu Sidna. L-aħweżis għadna kif berikna iż-żejt tal-Griżma, tal-Katekumeni u tal-Morda biex jidher iżjed il-misteru tal-Knisja bħala sagrament ta' Kristu li qaddes kull realtà u kull sitwazzjoni tal-ħajja. Issa se jiġu avdati fidejkom, eżis saċerdoti, biex permezz tal-ministeru tagħkom tinżel tagħmel il-grazzja ta' Alla li ssaħħaħ u tagħti l-ħajja. Minħabba li huma sinjali tal-grazzja ta' Alla raw li dawn iż-żjut jiġu miżmuma u venerati b'qima speċjali. Jalla l-persuni, il-postijiet u l-oġġetti li jindilku bihom jiddu l-istess qudusija ta' Alla, li b'don tal-aġib tal-imħabba tiegħu ried li fis-sanjali sagramentali jiġġeddu b'mod mistiku il-ġrajiet tal-istorja tas-salvazzjoni. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox li waqqafkom fuq l-istqarrija qawwija ta' San Pietru u biha bniekom fuq il-blata tal-fidi tal-Knisja. Alla li qawwikom bil-predikazzjoni ta' missierna San Pawl, jallimkom bl-eżempju tiegħu kif dejjem tirbħu aħwa oħra lil Kristu. San Pietru bis-seta tal-infitaħ u San Pawl bil-qawwa tal-kelma iwasluna bit-talb tagħhom fis-sema fejn stoqilhom jidħlu huma bħala ħlas tal-martirju tagħhom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Dawk li sietilhom għaż-żjud jekk jogħġobhom nifforma nitilgħu wara xulxin, nżommu d-distanza bejnietna, mhux tisqof se jagħtikom iż-żejt, imbagħad se jkun hawn Fader Andrew jew xi ħadd ieħor biex jieħu nota ta' min ħadu.